Inselmilkom jiena Josef Karwana, il-kuratur tat-tempji preistoriċi ta' Ħaltarxin, u llum ħankellimkom fuq ir-rilievi tal-ħanżira u l-friħ tagħha u ż-żewġ barrin. Meta Temizabit skava s-sit u sab daw ir-rilievi, mill-ewwel identifika dawk ta' fuq bħala barrin. Kienu ovvjament qed iħarsu lejh biex ħaġa daqshekk diffiċli, imma kellu problema meta jiġi għall-annimal tal-riljef ta' taħt. Ma kienx jaf eżatt x'annimal hu. Temizabit irnexxielu jidentifikah billi ħares lejn l-ammont ta' friħ illi kien hemm taħt. U ħabba n-numru li hu identifika 13 ikkonkluda li l-annimal kienet ħanżira. Għax Temizabit jgħidilna li 13 huwa boton tipiku għal dik l-ispeċi. Li hu interessanti huwa illi das-sit, speċjalment din l-erja, fil-waqt illi fi żmien in-Neolitiku kellek daw ir-rilievi, ġiet użata wkoll fi żmien il-Bronż fejn in-nies ta' dak iż-żmien ħarqu u ddepożitaw dak li kien fadal minn nieshom hawnhekk. Temizabit jgħidilna illi waqt l-iskavi kien jagħti isib għadam maħruq ta' daw in-nies u hu wkoll jgħid illi dan il-ħruq affettwa daw ir-rilievi fejn għandna postijiet fejn jidher l-aħmar fuqhom u Temizabit jispeċifika fil-kitbiet tiegħu illi kien hemm fejn kellu jerġa' jwaħħal biċċiet bir-rilievi għax inkella kienu ħajjinqerdu daqskemm kienu fi stat ħażin. Biex saru dawn ir-rilievi rridu niftakru li ħabba li qed nitkellmu fuq iż-żmien Neolitiku, l-għodda li bihom saru kienu l-affarijiet li kellhom dak iż-żmien. Qed nitkellmu fuq ġebel, forsi xi djab, jew xi biċċa ard illi bih seta' wieħed itaqqab. Fil-waqt illi rilievi oħra li nsibu f'din l-istruttura neolitika għandhom bħala tema affarijiet li jistgħu jiġu interpretati b'diversi modi, ir-rilievi tal-ħanżira u l-barrin huma rilievi ta' ħaġa tanġibbli, annimal li kienu wkoll l-ikel tad-nies ta' dak iż-żmien. Hawnhekk qed nitkellmu fuq waħda mill-bżonnijiet tad-nies illi kemm dak iż-żmien u kemm illum il-ġurnata il-persuna ħajibqa' jkollu. Aktar minn hekk meta niftakru li l-għadam ta' dawn l-annimali li huma rappreżentati fir-rilievi sibnihom ukoll f'dan is-sit impoġġijin f'postijiet apposta partikolari. Dawn ir-rilievi tal-ħanżira u l-barrin huma l-ikbar rappreżentazzjonijiet ta' annimali li nstabu li jiddataw għan-Neolitiku Malti. Li huwa interessanti huwa li Temizabit jgħidilna li l-istil tal-barrin huwa identiku għal rappreżentazzjonijiet ta' barrin li nstabu fuq ċaqquf fl-ipoġew ta' ħalsa flieni. Hemm nies illi interpretaw daw il-barrin bħala sinjal ta' saħħa, bħala sinjal ta' poter. Imma wieħed ċertament ma jistax jinjora li għandek ħanżira flimkien mal-friħ tagħha illi huwa element importanti meta wieħed jara iċ-ċirku tal-ħajja u x'kien importanti għan-nies ta' dak iż-żmien. Dawn ir-rilievi mhumiex l-uniku ħaġa li jfakruda fiċ-ċirku tal-ħajja li jistgħu jiġu interpretati bħala elementi ta' fertilità. Fit-tempji ta' Ħaltarxin nafu li nstabu simboli falliċi wkoll illi għandhom l-istess tema. Li n-nies ta' dak iż-żmien jiddedikaw riżorsi nies speċjalizzati biex jipproduċu daw ir-rilievi u l-istrutturi li qed naraw madwarna
huwa eżempju ċar kif l-ekonomija ta' dak iż-żmien kienet b'saħħitha biżżejjed illi daw in-nies setgħu jikkonċentraw fuq affarijiet oħra ħlief biss biex ikunu ċerti li jkollhom biżżejjed xi jieklu.